Minflok toqgħod fuq xi skrivanija jew bil-qiegħda tara t-televiżjoni, għamel xi ħaġa differenti, ħu sehem fil-ġimgħa attiva. Dan fil-ġimgħa Move Week bejn l-20 ta' Mejju u s-6 ta' Ġunju. Ġimgħa li matula pajjiżna verament se jkun sportiv, hekk kif ħafna lokalitajiet se jkun hemm inizjattivi diversi, saħansitra anke f'Kemuna. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Isport Chris Ġus u ċ-Chairman ta' Sports Malta Luciano Busuttil fl-Imdina. Hawnhekk tfal mill-iskola primarja ta' Ħażabbar sibnihom qed jilagħbu logħob tradizzjonali Malti, passju u żibeġ fost oħrajn. Waħda mill-attivitajiet li kif spjega Joseph Tanti minn Sports Promotion Unit fi ħdan Sports Malta mhix se tkun l-unika waħda. Ħankunu qegħdin norganizzaw traditional games bħalma kellna llum. Għandna Busket Challenge li bażikament huwa team building activities ġewwa l-busket tal-tfal ta' età ikbar, Form 3s. Mbagħad għandna wkoll xi sports days u xi team events illi nkunu qegħdin nikkumplementaw anke mal-associations, pereżempju Blajnuna tiegħi l-Handball Association u Blajnuna ta' Sport Malta jkunu qegħdin jorganizzaw il-beach handball. Dan kollu biex tinħoloq kuxjenza dwar il-bżonn li l-popolazzjoni Maltija tkun iżjed sportiva. Ovvjament hija iktar awareness biex in-nies anke t-teachers l-iskejjel għajmu awareness sabiex tkun iktar attiv, popolazzjoni attiva. Is-Segretarju Parlamentari Chris Ġus sostna kif it-tagħlim ma jseħħx biss mill-bank tal-iskola iżda wkoll fl-isports. Fil-każ tal-attività ta' filgħodu, it-tfal żgur tgħallmu logħob tradizzjonali Malti. Iċ-Chairman ta' Sports Malta Luciano Busuttil irrimarka kif Move Week se tkun ġimgħa li mill-kbar għaż-żgħar se jiffamiljarizzaw ma' sports li forsi ftit li xejn kienu jafu dwaru. U bl-attività tal-logħob tradizzjonali Malti, it-tfal ħadu gost. X'tippreferu tilagħbu bit-tablet jew tilagħbu kif rajna llum?